Inkontru l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Valletta Early Opera Festival jippreżenta waħda mill-ewwel xogħlijiet ta' Mozart bejn it-8 u l-10 ta' Novembru fit-Teatru Manuel. L-11 l-edizzjoni tal-Malta International Organ Festival. Turija ta' uħud mill-aqwa mużika miktuba matul iż-żmien għall-orgni, eżegwita minn mużiċisti tal-aqwa fama dinjija fi knejjes u katedrali madwar il-Gżejjer Maltin. Sigusajk International Arts Festival for Children and Young People jirritorna għall-14 l-edizzjoni ġewwa l-Belt Valletta mill-15 sal-24 ta' Novembru 2024. Harmony of Hope 2 kunċert live mużika pop kantata minn uħud mill-aqwa kantanti Maltin b'risq riċerka dwar il-kanċer ġewwa Ser Temi Zammit Hall, direttur mużikali Mark Spiteri Lucas.